Il-kampanja elettorali bdiet bil-Prim Ministru jitlob lill-pubbliku biex jerġa' jafdaħħa li jkun jista' jwettaq il-wedi li jagħmel 5 snin ilu u li baqa' ma wettax. Xi ħaġa biex inwieġeb anki kummenti li qed isir illi dak kollu li aħna ma laħħaqniex nagħmlu fil-leġislatura li għaddiet sa nlaħqu nagħmluh fil-leġislatura ġdida. It-tlieta, il-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista kienet ikkaratterizzata mix-xena tal-Ministru Austin Gatt quddiem id-Depo tal-Pulizija wara li ntalab jgħid dak li jaf b'rabta mal-luti tal-commissions fix-xiri taż-żejt fl-Enna Malta. Ħanagħmel statement biss. Mela, Kummissarju tal-Pulizija talabni nagħmel statement in konnessjoni mal-investigazzjoni li qegħdin jagħmlu fin konnessjoni mal-commissions imħallsa, tajtu l-statement, ovvjament issa qiegħed hawnhekk. Minix fil-libertà li ntikom l-statement għalissa għaliex ovvjament ninkella nintralċa l-investigazzjoni ta' isiru mal-Pulizija, però malli l-Pulizija għedu li nkun nista' nippubblika l-statement, m'għandix problemi ta' xejn. Inti kont taf dwar l-investigazzjoni li saru fil-passat dwar il-persuni indikati? Statement ieħor illi nagħmel għax inkella nintralċa l-investigazzjoni li qed issir mill-Kummissarju tal-Pulizija. Tista' martidina il-perjodu. Ma nista' ngħid xejn, ma nista' ngħid assolutament xejn, għax inkella nintralċa, nerġa' nirrepeti, inkella nintralċa l-investigazzjonijiet. Jiena m'għandi ebda problema biex tippubblika l-statement li tajt malli il-Kummissarju tal-Pulizija jgħid li nista' nippubblika. L-investigazzjonijiet huma ma nista' ngħid xejn, saqsu l-Kummissarju fuq l-investigazzjonijiet. Mid-Depo tal-Pulizija Austin Gatt baqa' sejjer dritt għall-laqgħa tal-Gabinett f'Kastilja. Ministru, diskutejtu l-statement li għadek għamilt quddiem il-Pulizija? Qatt ma ddiskutejt f'ħajti, qatt ma nirrispondi ma kemm intkom b'sata. L-għada sigħat wara li l-Ministru Austin Gatt spiċċa interrogat dwar dan l-iskandlu, spikkat id-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru Lawrence Gonzi li meta kien qed jippreżenta l-kandidati tal-Partit Nazzjonalista iddikjara l-fiduċja tiegħu f'Austin Gatt. Wara dak l-inqala, tirriafferma l-fiduċja tiegħek fil-Ministru Austin Gatt? Jiena fiduċja jibqa' jkolli dejjem il-ħin kollu f'min jagħti s-servizz tiegħu b'lealtà, determinazzjoni lil min iħobb il-pajjiżu iktar milli jħobb lilu nnifsu. Il-ħamis mistoqsi dwar id-diskrepanza li teżisti bejn il-weda tiegħu li sal-2015 jispiċċa d-deficit u ċifra ta' 49 miljun euro deficit li hemm fid-dokument tal-budget u fil-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista, il-Prim Ministru wieġeb hekk. 49 miljun euro huma qatra foċejjan ma jagħmlu ebda differenza. Fl-istess okkażjoni, Lawrence Gonzi qal id-dettalji dwar meta se jibdew jitqasmu t-tablets lill-istudenti skont il-weda tiegħu jingħataw biss la jerġa' jkun fil-gvern. Par it-tablets id-dettalji inkunu nistgħu ngħiduhom meta jasal il-mument illi nibdew nimplementaw il-miżura u dak il-mument ikun fil-mument illi nkunu qegħdin immexxu l-amministrazzjoni ta' pajjiżna. Sa dan it-tant il-ġimgħa bil-Prim Ministru jkun fawdex indirizza Coffee Morning, il-Vici Kap Nazzjonalista Simon Busuttil niżel fit-toroq ta' raħal ġdid iżur il-ħwienet. Imma ħares kemm tidher xkejken intaw. Tidher iktar xkejken naqsek għandek xi 50. Simon Busuttil sab ukoll żagħżugħ li ffaċċjaħ bittra ta' garanziji li l-Partit Nazzjonalista kien bagħat lill-kaċċaturi. B'Simon Busuttil spiċċa argumenta ma' dan iż-żagħżugħ u prova jikkonvinċih li l-Partit Nazzjonalista ħareġ u għall-kaċċaturi. Ittra hawnhekk qiegħda l-kaċċaturi u n-nassaba se jkomplu jipprattikaw id-delizzju tagħhom fi sħiħ. Fi sħiħ sur Busuttil. Is-sħiħ jiena nifhim llum f'Settembru naqsu l-ħinijiet. F'April daħħalna 50 euro oħra bħala taxxa indiretta biex joħorġu l-kaċċaturi. Inti titkellem lili jew biex titkellem tal-kamera? Le, titkellem nagħmlu teatrin. Tistgħu titfuhom kollha l-kamera, tistgħu titfuhom kollha, ċera reporteri, tistgħu titfuhom kollha Għandna l-kamera. l-appuntament ma' jiena għaflek illi fuq il-kaċċa inti rċevejt dik litra u aħna ħriġna qolqna għalik. Jiddispjaċini sur Busuttil. Ħafna jiddispjaċini. Ma bsax fil-Partit Nazzjonalista kellina sansaw. Ma naħsibx li qed tkun ġust. L-għada bħal qormi, Lawrence Gonzi tkellem dwar kemm huwa ġust li l-Partit Nazzjonalista jekk jingħata l-fiduċja jikkumpensa għal pilloli out of stock mhux kemm jinxtraw fil-privat imma bil-prezz li jħallas il-gvern. Ġusta jew le din il-proposta Hija ġusta. Dakinhar ukoll Tonju Fenekriet li tintafa' l-Kamera biex jispjega d-diskrepanzi bejn il-weda li jispiċċa d-deficit sal-2015 u d-dokument tal-budget li juri li fl-2015 se jkun hawn deficit ta' 49 miljun euro. Nispjegalek il-karti u badħul kumment. Le, le. Ma mhux se nagħmel teatrini.